L-istaġun tal-festivals tas-sajf għalaq bil-kbir. L-Awtorità Maltija għat-Turiżmu l-MTA qalet li d-debut tal-After Sun Festival fil-Gżejjer Maltin kien suċċess li ma bħalu. L-MTA tistma' l-erba' filgħaxija aktar minn 15,000 fruħ ħonqu l-fosos tal-Furjana biex jitpaxxew bil-mużika u l-ispettaklu li ħolqu l-kantant Malti Aiden, l-istilla tal-pop Ingliż Robbie Williams u d-DJ Taljan Gigi D'Agostino. Fetaħ l-ispettaklu Aiden. Komplit tkattar l-ispettaklu ma' ġembu artist oħra lokali, Ira Losco. Imbagħad trifes fuq il-palk tal-Fosos Robbie Williams li reġa' ġie Malta wara sentejn. Ir-re tad-divertiment kif sejjaħ lilu nnifsu fuq il-Fosos kanta l-aqwa siltiet tiegħu ewlenin fosthom Feel u Angels u waqt ta' covers inkluż My Way ta' Frank Sinatra, imma wkoll fuq il-palk Robbie Williams oġbu jaqsam man-nies riflessjonijiet personali tiegħu u seraq il-qlub tal-udjenza bin-natural ċajtieri tiegħu. Can I sing you a song, Root? Yes, please. Okay. Fis-serata wkoll Robbie Williams iddedika l-kanzunetta She's the One lil Maltija li kienet quddiem net Ruth Schwiereb. Root Schwiereb. Is that a Maltese name? Yes. Ma' TVM News, Ruth qalet li kienet fis-seba' sema. L-ewwel row kont huwija għax sajt missu u ġi misni. Ħanibqa' niftakara omri ħafna. Meta beda jkanta lija bdejt ngħid imma da possibbli tinħares li bdejt nagħmel hekk. Imma mbagħad bdejt nirrealizza li beda jkanta għalija imma ovvjament li biex iferraħ il kulħadd u japprezza il-people kollha biex inkunu familja waħda. U fl-aħħar għamilt hekk. Għax veru ħassejtni oronaqata u veru umli. Għalaq l-ewwel edizzjoni tal-After Sun Festival id-DJ Taljan Gigi D'Agostino li żamm lil folla miegħu bil-mużika elettronika tiegħu. L-MTA qalet li l-festival ħolq atmosfera memorabbli, qalet li tinsab sodisfatta bl-andament tal-ewwel edizzjoni u li bekk l-After Sun Festival sa jsib ruħu fil-kalendarju tal-avvenimenti tagħha, potenzjal li jkompli jikber fil-ġejjieni.